Dan il-manuskritt li jinsab fil-Biblioteka Nazzjonali ta' Malta jiġbor fih informazzjoni dwar il-qtil ta' kavallier minn kavallier ieħor. Fra Vincenzo d'Anastagi, maqtul mill-kavallier Martin de Sarrija. Iva, propju dak li bena l-Knisja ta' Sarrija fil-Florjana. Din il-Knisja żgħira da sallum magħrufa bħala l-Knisja ta' Sarrija. Sarrija dak il-kavallier li kien akkużat biqtil. Biss x'wassal għal dan id-delitt. Dan id-dokument huwa bażiku u fih insibu ħiel dwar il-ħajja soċjali tal-kavallieri ta' dak iż-żmien. Iż-żmien ta' wara l-assedju. Nar l-4 ta' Settembru 1586. Illum ukoll inqara r-rapport kontra Fra Martin Sarrija u Fra Michele Rada. Mixlija bil-qtil miżerabbli tal-mejjed Fra Vincenzo D'Anastagi. X'kien wassal għal dan il-qtil bejn żewġ kavallieri magħrufa? Vincenzo D'Anastagi kien magħruf għal qlubija tiegħu fi żmien l-assedju. U l-kavallier de Sarrija għal ġenerożità tiegħu ma' minnu batut u għal bżulija biex josserva r-riti reliġjużi. Imma min kienu dawn iż-żewġ kavallieri? Vincenzo D'Anastagi kien iben Giovanni Battista di Moriotto di Anastagi u Jacopo Paoli di Ser Jacobi minn Perugia. U maħsub li huwa twieled fl-1531, sena wara li l-kavallieri ġew Malta. Vincenzo D'Anastagi kellu 32 sena meta daħal mal-Ordni ta' San Ġwan. Id-dħul ta' D'Anastagi mal-Ordni ma kienx faċli. Huwa kellu jidher quddiem l-imħallef tal-qorti tal-Ordni biex juri li hu verament kien ġej minn familja nobli. Sempliċi. Ikteb il-familja tiegħek u jgħidilhom jibatulek id-dokumenti neċessarji. U ċ-ċertifikati tat-twelid tal-antenati tiegħek. Sa minn meta l-ewwel membru tal-familja tiegħek ġie maħtur nobli. U dan għandu jsir ċertifikat minn notar li jiddikjara li l-kopji ta' ċertifikati huma veri. U ċ-ċertifikati minnu nnifsu. U jekk hemm bżonn, itla' inti stess Perugia. U dwar jekk kienx b'qagħda ta' saħħa u jekk għandix ħiliet neċessarji fid-dixxiplina militari. Dak ħalli f'idejja. Għandi kontatti fil-militjar u ħbieb fil-mediċina. Ti ħalli f'idejja. Ebilħan. Inti l-qagħda monetarja tiegħek. Tajba hux? Sa sena wara, D'Anastagi kien irnexxielu jippreżenta d-dokumenti meħtieġa. Għax f'Mejju tal-1563 ipprofessa mal-Ordni ta' San Ġwan. Skont kif ħallew miktub Giacomo Bosio u Francesco Balbi di Carreggio, minn hemm beda juri qlubija kbira. Malli l-Maltin jistemaw jgħidu, itlaq iġisib il-ċejlu, lill-Luqa u lill-Karlu u lill-oħrajn biex imorru jenuhom. Itla' ħjar ibqgħu hekk naraw se jiġri, għax jaf jinbidel kollox u tkun tista' tiġi tafżana. Inti stenna ftit ieħor. Vincenzo D'Anastagi semma l-ewwel darba fl-attakk li kien sar fuq it-torok qrib il-Mosta. Numru ta' Maltin ħajru li t-torok jattakkaw.
Dawn mexxewhom min-naħa l-oħra tal-Mosta. Numru ta' soldati u kavallieri taħt it-tmexxija ta' Vincenzo d'Anastagi kienu hemm moħbijin jistennowhom u qabżu fuqhom. Għamlu massakru minn xi 200 Tork. Fost il-Maltin flimkien ma' Fra Vincenzo kien hemm Ċejlu Tonna, Luqa Briffa u Carlo Dawla. Fra Vincenzo d'Anastagi semma wkoll fil-ġrajja ta' meta minn kull Malti li kien ħarab li xi torok talab l-għajnuna ta' d'Anastagi u ħabib li kellu miegħu. Kavallieri, għajnuni ħasra. Attakkawna torok. Iva kalma. X'ġar eżatt? Konna qegħdin fl-għaliqi tagħna. Jiena, ħut l-irġiel in-nisa tagħna u t-tifla ta' 14 sena. F'daqqa waħda qabżu fuqna t-torok u arrestawna. Rabtuna u ġaluna nimxi magħhom. Wieħed mit-torok jew x'ta' kelb li hu. Qabad il-binti minn qadda u rida timxi miegħu. U ħaduna fl-erin tal-imtaħleb. Dak il-wiċċ ta' kelb ta' Tork, dak li qabad il-binti, daħħala sa ġewwa nett tal-ar u beda jitħaq u jinki. Ja wiċċ ta' kelb. Miskina binti. Fi minnhom smajtajta kbira. Irvellajt! U ħadd ma seta' jżomni, bdew jaqbżu fuq u jippruvaw jorbtuni u jsawtuni ma. Waqaft. Dawk it-torok marru biex isawtu l-Maltin l-oħra. U jiena provajt ninħall. U rnexxieli u ndunaw bija u bdew jiġru warajja. Imma ħrabtilhom. Li mar, Don Vincenzo, jiena ħammur għall-għajnuna. Jien ħammur nara fejn hu l-ar. Kif insib l-ar, nistennew l-sħabna u nattakkaw. U jekk jirnexxilkom taqbduh, tibżawx, ħallu fidi. Jekk imqarrefa 7 wieħed fuq binti, tibżax. Is-swoba ta' jdeħu ta' saqaħ. Wieħed naqtaħomlu, u mhux dak biss naqtalu, kollox! Meta d'Anastagi u sħabu waslu fl-ar, sabu li t-Tork mat-tifla. It-Tork ma rridx iħalli t-tifla f'idejn is-siera. Għalhekk qatilha u mbagħad qatel ruħu bidejh. Kull ma nqabdu ħajjin f'dan l-attakk kienu 8 torok biss. Għadda l-assedju u għadda żmien. Issa Fra Vincenzo d'Anastagi kien mobbi b'responsabilità oħra. Minħabba l-biża ta' xi attakk ieħor mit-torok, Fra Vincenzo intażel biex jaqgħad truppa ta' soldati mill-Italja. Issa meta kien l-Italja, Fra Vincenzo d'Anastagi iltaqa' mal-pittur famuż El Greco li pinġih fl-inkwatru famuż. Dan seta' ġara meta kien Malta fi triqtu minn Ruma għal Spanja. Nafu fi żgur li dan l-inkwatru kien pinġih bejn l-1571 u l-1576. Fl-1581 inqalat il-win fi ħdan l-ordni li nqasam fi 2. Dawk li żammow mal-Gramastru la Cassier li ġimet fuq il-ħabs u dawk li żammow ma' Fra Maturin Lescaut Romegas li beda jmexxi l-ordni minn floku. D'Anastagi baqa' lejali lejn la Cassier u għenu jerbaħ postu jerġa' jsir Grammastru. Minn hawn beda l-inkwiet li wassal għal mewt tal-kavallier Vincenzo d'Anastagi. Min kien li qatel il-kavallier d'Anastagi? Ġew akkużati bil-qtil żewġ kavallieri. Il-kavallieri Fra Martin de Sarrija u Fra Michele Rada. Fuq Fra Vincenzo d'Anastagi nsibu informazzjoni. Iżda fuq Fra Michele Rada ftit li xejn. Martin de Sarrija kien kavallier Spanjol u kien meqjus bħala kavallier eżemplari. U kien magħruf ħafna l-qalb tajba li kellu u għall-karità li kien jagħmel. Dan il-ġest ta' ġenerożità min-naħa tiegħek huwa rakkomandabbli.
Il-Gran Mastru huwa rekonoxxenti lejk, Fra de Sarrija. Dan huwa dmir. U għati t-tislijiet tiegħi l-eċċellenza tiegħu il-Gran Mastru. Fl-1583 huwa kien offra 500 skut bħala għajnuna lil dawk li kienu salvaw mix-xwini tal-ordni ġewwa Venezja. U fl-1585 huwa bena minn butu il-Knisja ta' Sarrija fil-Florjana. Illum, il-Knisja ta' Sarrija hi differenti minn dik li kien bena l-Kavallir Sarrija stess. Fl-1676, il-Knisja oriġinali kienet ġiet imwaqqa u minflok nbniet dik li hemm illum fuq diżinn ta' Mattija Preti. Biss xorta sal-lum għadha tissejjaħ il-Knisja ta' Sarrija. Fra Martin de Sarrija kien ħasem fil-battalja ta' Lepanto li kienet intrebħet mill-insara. Il-galera kapitana kienet waqgħet f'idejn it-torok u 40 kavallier kienu ġew maqtula. Minkejja li Fra Martin kien ferud gravi, huwa rnexxielu jissalva. L-inkwatru li kien hemm fuq l-artal tal-Knisja Oriġinali ta' Sarrija li kien hemm fil-Florjana u li llum jinsab fil-Mużew Marittimu kien ex voto ta' din il-ġrajja. Fil-pittura ta' Antonello Riccio naraw kavallier kommendatore quddiem il-Verġni Marija u żewġ qaddisin oħra jindokraw il-flotta tal-Ordi waqt li din qed tattakka dik Torka. Kemm Fra Vincenzo d'Anastagi u Fra Martin de Sarrija kellhom karriera simili u komda. U tnejn kellhom it-tajjeb u l-ħażin tagħhom. It-tnejn xtaqu pożizzjoni għolja fit-tmexxija tal-ordni. Ftakar li jiena kontu rejt qlubija kbira fl-assedju. U dan barra l-fatt li jien dejjem kont leali lejn il-Gran Mastru leġittimu la kassier. Il-Gran Mastru iżdan bħala ġest lejali min-naħa tiegħek u li jistħoqlu ġieħ. Napprezza. U naf li Gran Mastru dejjem kien irkonoxxenti lejja. Ħalli fidejja. Jien naf xi trid. Issa nkellem lil min għandi nkellem. U hekk ġara. Il-Kavallier Vincenzo d'Anastagi inħatar bħala kaptan tal-Galera Kapitana, pożizzjoni għolja u li ġġib ġieħ. Fra Martin de Sarrija ma kien ser jaċċetta li ma jkunx rikonoxxut u moti ħatra għolja wkoll. Konsillier, b'umiltà nfakrek fil-ġid kbir li jien għamilt kemm mal-ordni kif ukoll mal-fqar. Naf u napprezza. Li tapprezza huwa tajjeb, iżda il-Gran Mastru jrid japprezza wkoll. Nifmek u naf li għandek raġun. Jiena naf kemm int kont ġenerus matul is-snin u naf ukoll li dejjem żammejt mar-regoli u li kont ta' eżempju għal kavallieri oħra. Naċċertak li se nagħmel minn kollox biex tieħu dak li jixralek. Ħalli fidejja. U bekk il-Kunsill tal-Ordni tal il-Fra Martin de Sarrija il-ħatra ta' kaptan ta' galera tal-Ordni. Kien hemm biss ġimgħa bejn iż-żewġ ħatriet. U lek ħalqek daqsxejn ta' xaluppa. Tgħid mhux xi Gran Galera Kapitana. Dejjem tiftaħar li pinġik dak, El Grego, biċċa pittur Spanjol. Opportunist dak li jent tipprova takwista xi ħaġa biex forsi xi ħadd ikun jaf bik, għax ħadd ma jaf bik. U bekk iż-żewġ kavallieri magħrufa u ta' dinjità jispiċċaw bl-inkwiet. Konsegwenzi ta' mewt għal-wieħed u l-qorti għall-oħrajn. Il-Gran Mastru Verdal li kien qis lilu nnifsu kardinal rid ikun ċert eżatt x'ġara. Eċċellenza, il-kadavru tal-Kavallier Vincenzo d'Anastagi ġie deportat lejn Perugia u wara ċ-ċerimonji mistħoqqa lil kavallier bħal Fra Vincenzo huwa ġie midfun biex jistrieħ għal dejjem. U issa? Il-Kunsill qed jistenna l-ġudizzju u l-aħħar kelma minn għandek biex tikkonferma s-sentenza ħalli nipproċedu. Għalkemm ma hemm l-ebda dubju dwar il-ħtija ta' Fra Michele Rada u Fra
Martin de Sarrija f'dan l-omicidju, dana kollu għandi bżonn riċerka u nisem bir-reqqa l-imġiba tagħhom tal-passat ta' daw iż-żewġ kavallieri tal-ordni. Eċċellenza, int trid tiddeċidi kif għandna nipproċedu. Se nitlob li nkunu prudenti ħafna. Irrid nieħu parir fuq kollox u kull ma ġara biex tanaqqas inkun nista' ngħid li ma sar l-ebda żball. Għalhekk għalissa ser ikun hemm sospensjoni temporanja tal-penali ħalli nkun nista' nieħu deċiżjoni. Eċċellenza, hawn għandek il-verbal tal-ġuri li fih għandek issib id-dettalji kollha tal-proċessus li int bħala Grammastru għandek aċċess totali għalih. Grazzi. Biss fl-aħħar ittieħdet deċiżjoni. Deċiżjoni meqjusa. Bħalma jiġri dejjem, il-manuskritt tal-verbal tal-proċess qatt ma nstab. Għax każ bħal dan mhux xieraq jibqa' jissemma fl-istorja. Għalhekk ġara dak li dejjem jiġri. Il-verbal tal-proċess tal-Kavallir de Sarrija u sieħbu ġie distrutt. Fra Michele Rada ġie mkeċċi mill-ordni f'Jannar. Iżda nsibu li fl-1598 huwa reġa' daħal mal-Ordni ta' San Ġwan u ħadem flimkien ma' sieħbu Fra Martin de Sarrija. It-tnejn kienu ta' spiss jitlowmu u jiġġieldu ma' kavallieri oħra u kienu jispiċċaw jitellgħu mill-qorti fuq affarijiet żgħar. Ma nafu xejn aktar dwar dawn iż-żewġ kavallieri. Referenza lihom tispiċċa bil-mod fix-xejn. Iżda meta tissemma l-Knisja ta' Sarrija, magħha marbut id-destin ta' Fra Vincenzo d'Anastagi, Fra Michele Rada, Fra Martin de Sarrija u tal-pittur famuż El Greco, li kien daħal fl-istorja wkoll. Biss xorta tibqa' l-mistoqsija. Fuq kollox, il-Kavallier de Sarrija kienu il-qattil tal-Kavallier d'Anastagi jew le.